Svetlana Mikallef għandha 29 sena. Ma' TVM News il-mara stqarret li ma kienitx taf li għandha l-kondizzjoni tal-multiple sclerosis. Mela 4 snin ilu kien f'Jannar bdejt nara mċajpar minn għajnejja. Mbagħad isu xarejn wara nofs ġismi in-naħa tar-rajt ġi namm. L-ikbar sfida għalija li tqum mis-sodda. Bat il-mak filgħodu biex tixrob it-tej u il-kafè. Titoqgħod attenta kif ħataqbdu għax affjaqalek minn idejk. Jien almenu dawn huma s-sintomi tiegħi. Jien għandi id tar-rajt ma nħoss. U ikkalkulat li f'Malta persuna minn kull 800 għandha din il-kundizzjoni li mhix kurabbli. Svetlana Mikallef hija waħda minnhom. Ma' TVM News in-newrologu Adrian Patch qal li din il-kondizzjoni hija 3 darbit iktar komuni fin-nisa milli fl-irġiel. Spjega li din il-kondizzjoni tikkawża infjammazzjoni f'postijiet differenti fil-moħħ u s-sinsla tad-dar. Il-kamp tal-mediċini f'dak li għandu x'jaqsam l-MS inbidel b'mod drammatiku għall-aħjar f'daw l-aħħar 15-il sena. Illum għandna madwar 15-il mediċina differenti li jittieħdu b'modi differenti li varjaw minn pinnoli li jittieħdu darbtej kuljum sa injezzjonijiet kif ukoll forum ta' mediċini jittieħdu fil-vina bħala infusions anki darba kull 6 xhur. Fid-dinja huwa stmat li kważi 3 miljun ruħ għandhom il-multiple sclerosis.